Il-kap tal-Partit Nazzjonalista nqabad jikdeb dwar meta kien għandu l-abbozz bl-emendi fil-liġi tal-ugwaljanza. Gideb li kompla jesponi kif il-verità il-Partit Nazzjonalista kellu ċans kollu biex jixtar dawn l-emendi importanti għal pajjiżna, iżda l-konvenjenza politika ma votax favorihom. F'intervista li tal il-Malta Today u li ġiet ippubblikata l-ħadd, il-Kap Nazzjonalista stqarri li dawn l-emendi fil-liġi ġew ippreżentati lill-Partit Nazzjonalista ftit tal-jiem ilu biss. Mhijiex l-istess equality bill li ġiet preżentata snin ilu. Din kellha emendi differenti, kienet ifformulata differenti minn snin preċedenti u ġiet ippreżentata lilna 11 ġurnata ilu. Minkejja din id-dikjarazzjoni jirriżulta li dan l-istess abbozz ta' liġi ġie ppreżentat lura f'Marzu li għadda, jiġifieri qabel l-elezzjoni ġenerali. Dan ikkonfermatu ftit tal-jiem ilu grazzi għall-attard previ illi Borġ ħatara bħala Shadow Minister għall-ugwaljanza u d-drittijiet ċivili waqt li kienet jiġi diskuss l-istess abbozz f'kumitat parlamentari. Mela qed jiġi ripetutament jingħad illi dan l-abbozz ingħata lili f'Marzu. Jiena naċċetta illi ingħata lili f'Marzu. Minkejja dan kollu l-Partit Nazzjonalista mmexxi minn Alex Borġ ma vvotax mill-ġdid favur pass ieħor storiku f'pajjiżna li jipproteġi liċ-ċittadini minn kull forma ta' diskriminazzjoni u fastidju, inkluż dak li jseħħ permezz ta' sistemi elettroniċi u l-midja soċjali. Fil-fatt fl-istess intervista Alex Borġ ftaħar li l-partit li ġej minnu huwa partit konservattiv. Naf li nifforma parti minn Partit Konservattiv. Matul din l-intervista l-Kap Nazzjonalista mela fatta li t-tibdil li se jagħmel partikolarment dak li konċerna l-Istatut Nazzjonalista se jkun qed irebħu l-elezzjoni. Li jkun statut li jwassal il-partit għal rebħa elettorali.